Il-Gvern permezz tal-Ministeru għall-Ekonomija ġeddet ftehim mal-grupp ESL Gaming sal-2024. Dan il-ftehim imġeddet tinkludi li Malta tospita kompetizzjoni li tinkludi $850,000 fi premijiet. Din il-kollaborazzjoni bejn Gaming Malta u ESL Gaming bdiet fl-2020. Permezz ta' dan il-ftehim qed jinħolqu diversi opportunitajiet f'dan is-settur waqt li pajjiżna qed jistabbilixxi ruħu bħala pajjiż fuq quddiem fis-settur tal-gaming. Dwar dan il-ftehim, il-manager ta' din il-kumpanija, Brian Kramer, qal li jinsabu sodisfatti li se jospitaw dan il-kampjonat f'pajjiżna. Intant fi żvilupp ieħor il-kumpanija internazzjonali Keyword Studios li toffri servizzi tekniċi għal dawk li ħolqu il-lob diġitali se tiftaħ is-servizzi tagħha f'Malta. Din il-kumpanija tħaddem magħha 11,000 persuna u tinsab mifruxa f'diversi pajjiżi madwar id-dinja. Il-kap eżekuttiv ta' Keyword Studios, Bertrand Botzen, qal li huma impressjonati bl-investiment li għamel il-Gvern Malti f'dan is-settur f'dawn l-aħħar 4 snin. Minnaħa tiegħu il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri innota li dan qed isir grazzi għall-istrateġija tal-Gvern f'dan is-settur. Da kollu jkompli jimlilek f'kuraġġ fejn l-istrateġija li nidejna 4 snin ilu fuq il-video game development u l-esports fejn konna wieħed mill-ewwel gvernijiet nista' ngħidlek fid-dinja fejn kellna strateġija għal dan is-settur. U dak il-fatt kien ġie rikonoxxut ukoll minn diversi kumpaniji u l-fatt li kellna gvern qed jirrikonoxxi din l-industrija allura tatna dak il-vantaġġ biex nibdew nitkellmu magħhom. U llum qed naqtaw dawk ir-riżultati.